Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kum. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra lil Alla l-imbierek. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija Dejjem Verġini, l-anġeli bil-qadisin kollha u lilkom ħuti tolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fil-għoli ta' smewi. Gloria l-Alla fl-għoli ta' sema. Gloria l-Alla fl-għoli ta' smewit. Gloria l-Alla fl-għoli ta' sema. Paċi fl-art li l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġi. Inroddu lek ħajra l-glorja kbira tijek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf tal-Alla, bin il-Missier. Flimkien? Gloria l-Alla, fl-għoli tas-sema. Gloria l-Alla, fl-għoli tas-smewit. Gloria l-Alla, fl-għoli tas-sema. Gloria l-Alla, fl-għoli tas-smewit. Int li tneħid nubit tad-dinja għenna lina. Int li tneħid nubit tad-dinja il-qattar tagħna. Int li qed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Flimkien? Gloria l-Alla, fl-għoli tas-sema. Gloria l-Alla, fl-għoli tas-smewit. Gloria l-Alla, fl-għoli tas-sema. Gloria l-Alla, fl-għoli tas-smewit.
nitolbu u Alla aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma jingħata l-mewt ħalla lill-Knisja is-sagrifiċċju l-ġdejt li jibqa' dejjem l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu u qalilhom: Dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil ġema kollha ta' Iżrael u għejdilhom: Fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol, hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu min-naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dax xahar, meta l-ġema kollha ta' dar Iżrael toqtlu biex bejn inżul ix-xemx u id-lamm. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi, b'ħobż bla ħmira u b'ħaxix morr. U tikluh hekk, għaddejkom imħażma, bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom, u tikluh bl-għaġla. Din hi l-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull minnu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien, Jaħweh. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu. U jien x'ħin nara d-demm nibqa' għaddej u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej. Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. X'inrott lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi, nolli l-kalċ tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Għażiża f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien għaddej tiegħek bin il-qaddejja tiegħek, int ħallejtli l-irbit tiegħi. Lilek nofri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej il-wegħdiet tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Tina qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin. Ħuti, jien arċivejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri li l-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien tradut ħal ħobs u wara li ratt il-ħajr qasmu qal:
Dan hu ġismi li jingħata likom. Għamlu dan f'kira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi. Wara li kiel qal, dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kollu meta tixorbu tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dal-ħobs u tixorbu dal-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-mulej sa ma tiġi. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr l-Alla. Gloria uti fili le Cristo. Gloria uti fili le Cristo. Natikom kmandament ġdid jgħid il-mulej li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Gloria uti fili le Cristo. Gloria uti fili le Cristo. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għand il-missier u li kien ħabb il-tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġa webbel il-Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jitradih. Ġesu kien jaf li l-missier taħ kollox f'idejh u li hu kien ġej minn għand Alla u li kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantare minn fuqu, ħal fardal u rabtu ma' għaddu. Imbagħad ferra l-ilma fl-enbija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttahomlu bil-fardal li kellu ma' għaddu. Meta wasal fuq Xmun Pitru u dan qallu, int mulej taħsil li saqajja, Ġesu wieġbu. Inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem. Qallu Pitru, ma jkun qatt li taħsil li saqajja. Wieġbu Ġesu, jekk ma neħsillekx saqajk ma jkollokx taqsam miegħi. Qallu Xmun Pitru, mulej, mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu, minnu maħsul ma għandux għalfejn jinħasel kollu, ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u indhom intaf, imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih u għalhekk qal, mintomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantal u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom: tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem, taqwu l-mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif għamilt jien magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej.
Dolodu kien għadu kemm daq nofs il-lejl meta daħlet li email li sinċerament imliet li imnifsejja bir-rieħa taqsam tal-qamħ mitħun tal-Ewkaristija. Email minnant Patri Kapuċċejn li huwa kappellan fil-ħabs ta' Kordejn. Kitib li hekk dan ir-reliġjuż nikkwota. Flimkien ma' 130 uffiċjal tal-ħabs ġejt ngħix il-ħabs minħabba li ninsabu f'lockdown. Madwar 20 uffiċjal korrettiv qed jgħixu fil-kappella li ġiet ittrasformata f'dormitorju. Fil-kappella mhux qiegħed isejr qudies aktar. L-artal tas-sagrifiċċju huwa s-sodod tal-ħaddiema imċaħdejn mill-familji tagħhom. Fl-għajnejn ta' wħud minnhom il-maħt dema. Hemm min għadu kif kellu tarbija ftit ġimgħat ilu u jkollu jiċċaħħad bil-mara u t-tarbija. Anki jekk uħud ma kinux jingħaqdu mal-komunità nisranija fl-Ewkaristija, issa jinsabu fil-ken tal-Knisja taħt il-ħarsien tal-Om il-Madonna ta' Pinu. Inqaddes kuljum fid-9:30 u fit-3 f'divisions differenti fuq il-mejda tal-ikel fejn jieklu il-priġunieri. F'xi wħud il-fjamma tal-fidej xi drabi imgeżwra fl-uġieħ u fl-iżbaljej qed terġa' tinxtel biex iddawwal id-dalma tal-imxija tal-epidemija li qed ngħixu fiha. Fil-ħabs il-kappella hija żarmata, imma l-Knisja hi armata. Qed tintrama bl-Ewkaristija b'mod iktar minn qabel. Fid-divisions qed issejr ekklesja domestika. Fil-qatra ilma li impoġġi fil-kalċej, impoġġi wkoll id-dmugħ li jidher u dak li ma jidherx biex bil-misteru ta' dan id-dmugħ u l-imbejt l-aħwa li hawn ġew ikollhom sehem mill-faraġġ ta' Kristu kif huwa għandu sehem mit-tbatija tagħhom. Propju ħbib tiegħi fil-jum li fih qegħdin infakru meta Ġesu waqqaf fl-Ewkaristija, l-Ispirtu Talla inħoss illi ma setax jipprovdilna xhieda ħajja aqwa minn dejn li għadni kif qrajtilkom biex jenna nifhmu x'inhi tassew l-Ewkaristija. Hemm rabta għoqda bejn l-Ewkaristija u s-solidarjetà mal-bniedem li qiegħed ibati, mal-marid, mad-dgħajjef, ma' minu ferut fid-dinjità umana tiegħu. Il-liturġija tagħna hija liturġija tal-fqir. Fqir fit-tifsira wiesa tal-kelma. Fis-sens li hija liturġija li tesprimi dik li nsejħula l-etika tal-għotja. Dan hu ġismi li jingħata. Hija liturġija li tesprimi l-etika li wieħed jaqsam mal-oħrajn, il-kondiviżjoni, il-qsim tal-ħobs. Hija liturġija li tesprimi
l-etika tal-karità, l-għotjiet lill-foqra. Eżis tiegħi, assolutament ma nistgħux niċċelebraw l-Ewkaristija u nibqgħu maqtuwejn mid-tbatija tal-bnedmejn ta' madwarna. Min jagħlaq qalbu u għajnejh għal ħtiġijiet tal-proxmu tiegħu ma għandux dritt jiċċelebra l-Ewkaristija. Naturalment, min ma jrid jiftaħ qalbu taf kemm kapaċi jsejb raġuni u skużi. Jekk il-Patri Kapuċċejn li jingħalaq mal-ħabsejn qed jgħid li l-kappella hija żarmata imma l-Knisja hija armata, meta aħna niltaqgħu għall-Ewkaristija u ninsew il-foqra, ikollna ngħidu bil-kuntrarju. Il-Knisja armata bil-linef, bid-dwal, bid-damask, bil-fidet, imma l-Knisja vera tkun żarmata. Ħafna jaħsbu li mhumiex denjej li jersqu għall-Ewkaristija għaliex jeqgħu u jerġgħu jeqgħu fid-dnubiet tas-soltu. Dan mhux minnu. Niftakru li l-Ewkaristija hija s-sagrament tal-morda. Hija l-mejda mifruxa għal mitinbin, mhijiex l-ikla tal-ġusti. Ma jkunx ixirqilna nersqu l-artal tafu meta? Meta dik il-mejda nagħmluha tagħna. Meta l-mejda tkun riservata għal ftejt. Meta l-ikla ssir waħda ta' individwi. Meta ninsew lil dawk li huma fil-bżonn. Missierna l-Apostlu Pawlu ma joqgħodx jomot il-kliem meta jagħtina l-kriterju dwar min jistħoqlu jiċċelebra l-Ewkaristija. Fl-ittra tiegħu lill-Kurintin jgħidilna min jiekol u jixrob bla ma jagħżel min ikel ieħor il-ġisem tal-mulej. Dak ma jixraqlux jersaq għall-Ewkaristija. Ma jarafx il-ġisem tal-mulej mhux biss min ma jemminx illi il-ħobs u l-imbejt jinbidlu fil-ġisem u d-dem ta' Kristu, imma wkoll min ma jemminx illi fil-ġemgħa tal-Knisja hemm il-ġisem ta' Kristu. Min ma jaċċettax li Kristu huwa wkoll preżenti fil-foqra. F'dawk li b'xi mod jew ieħor ħajjithom hija friskju. X'wassal biex Pawlu jitkellem b'daqshekk qawwa mal-insara ta' Korintu. Dakinhar ma kellhomx knejjes. U għalhekk kienu jiltaqgħu biex jiċċelebraw l-Ewkaristija f'xi dar ta' xi wieħed tat-tajjeb. Wara kienu jagħmlu l-ikla bejniethom. Il-ġemma kienet tkun imħalta. Kien hemm onja u l-sira. Min kellu l-mezzi kien iġib xi ħaġa tal-ikel miegħu u jpoġġiha fuq il-mejda għal kulħadd. Naturalment min kien fqejr ma kien iġib xejn. Ġara imma li ma' żmien id-distanza bejn min għandu u min m'għandux bdiet tikber. Xi ħud bdew imaxtru mingħajr ma jagħtu każ tal-oħrajn li forsi jaslu xi ftit tard. Fil-fatt San Pawl jikteb kull wieħed minnkom iġejb jaqbad u jiekol l-ikel tiegħu. Wieħed bil-ġuħ u l-ieħor fis-sakra. M'għandkomx djar fejn tieklu u tixorbu jew tridu tweqqgħu fil-għajb il-Knisja ta' Alla u ġġielu jistħu lil dawk li m'għandhomx. San Ġwan Griżostmu li kien jgħix fil-bidu tas-seklu 5
jikkummenta hekk dwar din is-silta ta' San Pawl. Il-Knisja mhix hawn biex aħna niġu u kull wieħed minna jibqa' mifrut mill-bqija. Imma biex tinqered kull għażla bejnietna. Dan huwa s-sens għaliex niltaqgħu flimkien għall-Ewkaristija. Meta bħala komunità niltaqgħu biex niċċelebraw l-aħħar ikla tal-mulej, imma ninsew lil minnu fil-bżonn u min għandu ma jaqsamx ma min m'għandux inkunu nġibu fix-xejn l-Ewkaristija. Għaliex kif nistgħu nersqu biex nirċievu il-ħobs li jagħti l-ħajja meta nafu li hemm ħadd ieħor li qed jgħajjat għall-ħajja jista' jmut jekk aħna ma nnewlux idejna u ngħinuh. Hemm min huwa tal-fehma li fil-Vanġelu tiegħu San Ġwan jiskot dwar il-ġrajja ta' meta Ġesu waqqaf l-Ewkaristija fl-aħħar ċena kif smajna fil-Vanġelu tal-lum. Għaliex diġà dan is-sagrament kien sar sempliċement rejt intimistiku imbattal mit-tifsira tiegħu. Fil-fatt, San Ġwan jippreżenta lil Kristu bħala dak li jaħsel riġlejn id-dixxiepli. Fl-azzjoni ta' Ġesu li jitbaxxa biex jaħsel ir-riġlejn għandna t-tifsira kollha tal-Ewkaristija. Azzjoni ta' qadi għall-oħrajn li ssejb il-qofol tagħha flotja li Ġesu jagħmel ta' ħajtu. F'dan il-kwadru jinbidlu r-ruoli fejn is-soltu huwa lil sejr li jaħser riġlejn is-sejt hawn għandna lis-sejt li jieqaf mal-qaddej. Din il-bidla eżisti għandha sseħħ ukoll fil-kamp soċjali. Min għandu jaqdi lil min m'għandux. Il-kbir jaħsel ir-riġlejn taż-żgħir. Meta Ġesu jaħsel ir-riġlejn tad-dixxiepli kien qed jgħidilhom bil-fatti dan hu ġismi li jingħata għalikom. Meta ngħinu lil foqra inkunu qegħdin intennulhom dan hu ġismi għalikom. Għalhekk mhuwiex dan li jiċċelebra l-Ewkaristija min ma jarafx li hemm rabta qawwija bejn Kristu fil-ġisem Ewkaristiku u Kristu fil-ġisem tal-Knisja. Wieħed ma jistax jemmen fil-preżenza sagramentali ta' Ġesu fl-Ewkaristija imbagħad jiġi jaqgħu jqum mill-preżenza ta' Kristu fil-membri li flimkien jiffurmaw il-ġemgħa. Dwar dan sinċerament inħoss li huwa urġenti li l-Knisja tagħna sew bħala individwi, sew fuq livell ta' komunitajiet titgħallem tagħmel discerniment mhux tant dwar il-preżenza sagramentali imma dwar il-preżenza ta' Ġesu f'dawk li huma minn tal-aħħar. Inkella jekk din l-attenzjoni għaż-żgħir tkun nieqsa, inkunu nirriskjaw li l-ikla tal-mulej ma tkunx Ewkaristija. Jekk neqgħu f'din il-patoloġija, inkunu nġibu l-kundanna tal-mulej fuqna. Bi kliem il-Papa Benedetto XVI, l-imħabba lejn il-foqra hi liturġija. U meta San Pawl jagħmel sejħa appell lill-insara ta' Korintu biex jagħmlu ġabra ħalli jgħin lill-foqra fil-Knisja ta' Ġerusalemm,
San Pawl tafu xi sejħilha l-ġabra servizz liturġiku, ministeru. Ma nistgħux ħbieb tiegħi nifirdu il-kult mill-ħajja, il-fidej mill-emejl, it-talb mill-karità mal-aħwa. Huwa skandlu jekk aħna nersqu għall-Ewkaristija u ma ngħinux lill-foqra. Għar jekk min għandu mhux biss ma jgħinx il-foqra, imma jkompli iħaddem sistemi, strutturi li jkattru il-faqar. Ħassejt li kelli nagħmel din ir-riflessjoni f'dan il-jum għażejs għaliex minħabba l-imxija tal-epidemija li għaddejjin minnha jidher jalla ma jkunx hekk. Li ser ikollna nħabbtu wiċċna ma' diffikultajiet ekonomiċi. U wisq probabbli ser joktor il-faqar. Fil-kuntest soċjali jiena nittama li min għandu s-saħħa politika, finanzjarja tal-membri ikun prudenti fil-miri tiegħu. Imma mbagħad nagħmel sejħa lill-poplu tal-Alla biex ma jibqax lura milli jaqsam il-ħobs ma' min m'għandux. Aktar u aktar min għandu ħobżu maħbus u żejtu fil-kous. Jekk hemm bżonn għalissa ma nagħmlux opri. Inkunu sobriji fiċ-ċelebrazzjonijiet biex minflok inkunu ta' forċina għal proxmu. Għalina li niċċelebraw l-Ewkaristija, li noffru mill-ġejt tagħna qabel ma hija kwistjoni ta' ġustizzja soċjali hija ħaġa ta' natura kristjoloġika u għalhekk sagramentali. Dal-aħħar ħafna lmentaw għax fil-knejjes ma kienx hawn il-quddiesa. Jiena nitlob lill-Ispirtu Santu jenna biex din il-ħeġġa għall-quddiesa twassalna ħalli nagħmlu miċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija azzjoni profetika li tqanqal lil ħafna oħrajn biex ma jġelux jistħu lil dawk li m'għandhomx. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dan il-lejl qaddejs li fih il-Mulej Ġesu ħasel riġlejn l-Apostli b'eżempju għalina ta' mħabba fil-qadej ta' xulxejn, nitolbu lil Alla jagħti s-salvazzjoni tiegħu lid-dinja kollha. Kun mal-Knisja tiegħek Mulej biex b'safa dejjem akbar
tiċċelebra l-misteru tal-Ewkaristija ħassaħħaħ dejjem aktar l-għaqda ta' dawk kollha li jemmnu fik. Nitolb. Ma nitolbuk mulej. Sejjaħ ħbiberija sħiħa miegħek dawk li jidnub firidhom minnek biex bil-feħ jiċċelebraw magħna lejt il-kbir tal-mulej. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Seddaq l-għaqda ta' bejnietna biex ikun hemm fostna rabta sħiħa sa ma niġu ngawdu wiċċek fis-sema. Nitolbu. Dak il-kappillan tal-ħabs f'dik l-email talabni għallej il-lejla itolbu għal-ħabsejn biex l-Ispirtu tal-Alla jiqaf magħhom f'dawn il-momenti diffiċli. Walek nistedinkom ħalli nitolbu għalihom, nitolbu għall-uffiċjali tal-ħabs, għall-familji tagħhom, ħalli iħossu wkoll li l-mulej jaħslilhom riġlejhom, jixxuttalhom riġlejhom. Muli Alla li tista' kollox, il-qattal li qegħdin nagħmlulek aħna niċċelebraw l-aħħar ikla ta' ibnek Ġesu qabel miet għalina, għatina li nikbru dejjem iktar f'imħabbtek. Bi Kristu Sidna. F'dan il-mument fil-quddisa s-soltu ssir il-ġabra kolletta minn fost il-poplu tal-Alla llum ser naqra din in-nota mingħand id-delegat tal-kleru tad-Djoċesi tagħna Monsinjur Pawlu Cardona. Illum il-Knisja tfakkarna meta Ġesu waqqaf is-saċerdozzu Kattoliku u l-Ewkaristija. F'dan il-jum aħna s-saċerdoti nuru l-għaqda tagħna mal-isqof tagħna u anke nerġgħu inġeddu l-wedid tagħna bħala saċerdoti. Ta' kull sena f'dan il-jum ukoll fid-Djoċesi aħna s-saċerdoti kien ikollna s-soltu l-esperjenza tal-ġenerożità tal-poplu tagħna li jagħti offerti għas-sustentiment tagħna u kien qed tinġabar somma sabiħa. Din is-sena fiċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħixu fihom, wara s-sejħa li għamiltalna int, Eċċellenza Isqof tagħna, aħna s-saċerdoti għażilna li minflok ma ssir ġabra lina, aħna stess nagħtu offerta biex inkunu ta' servizz għall poplu tagħna ħalli jinxtara ventilator għal bżonnijiet ta' ħutna. Huwa ta' sodisfazzjon għalina li rajna li s-saċerdoti tagħna jkunu verament ġenerużi. B'hekk huma qed juri li Jien se nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu l-Alla u lil xulxin min dan jarfukom lil kol intom tiegħek jekk tħobbu l-Aħwa kif ħabbejtkom jien. Waslet is-sija missier qaddis biex inti seppar lil-liben tiegħek għax din il-ħajja
sajtni nitlob għalihom kif intbat lili hekk jien nibgħat lilhom għax jien ħabbejthom kif ħabbejtni u għal dawk kollha li jemmnu fija kif inti fija u jiena fik hekk huma jkunu ħaġa waħda fina biex il-ferħ tagħhom ma jispiċċa Ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li jinġeddu it-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ il-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom nerfew qlubna l fuq, nerfawhom lejn il-mulej niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. hekk sewwa u xieraq Sewwa u xieraq tas-sew mulej mis-sir qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejt għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U l-qassejs tas-sew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa' kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni tagħna u ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta meta nieklu l-ġisem tiegħu issagrifikat għalina aħna nimtlew bis-saħħa. Meta nixorbu demmu imxerret għalina aħna nindafu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġeli u mal-arkanġeli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u nkantawlek bla qiegħda. Addis, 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 il-mulej Alla tal-eżerċiti ismew jitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli tas-sema. Osanna, Osanna, Osanna fil-għoli
Iftakar mulej fil-qaddejja tiegħek. U f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek u huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabatuhom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jaqilgħu is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. U iresqu it-talb u x-xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih Siedna Ġesu Kristu jingħata għalina, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Siedna Ġesu Kristu, tar-raġel tagħha San Ġusepp, tal-apposti u l-martri tiegħek, Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tomas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmun u Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprianu, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjan u tal-qaddissin tiegħek kollha, għal-mert u it-talb tagħhom enna f'kollox u ħarisna. ta' kulħadd, jiġifieri f'dan il-jum ħal ħobs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox. Raddek il-ħajr, bierek, qasam, ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara l-ikla, ħadan il-kalċi għażejs fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu. Reġa' ratt il-ħajr, bierek, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċej ta' demmi, tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidej. Salvani
Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu għaddejs tiegħek aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet, tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, aħna nofru l-sebħ tiegħek bla tarf mill-ġejt li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs għaddejs tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċej tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa tat-tjieba u skliem. Ilqaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġust tiegħek Abel, is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham, is-sagrifiċċju li joffrilek il-qasis il-kbejr tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddejs, vittma bla teba. Fittxu kontana, nitolbuk u Alla li tista' kollox, għamel li l-anġelu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem imqaddis ta' ibnek nimtlew b'kull barka u grazzja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu, Ilena, id-dawl u s-slim. Lilna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek, għatina sem fix-xerka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek, Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Aniese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tiegħek, iżda l-ħniena u bil-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulej inti dejjem taħlaq u tqaddis dan il-ġejt kollu timlieħ bil-ħajja tbierku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu bit-talba li għallimna il-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikull tretent fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrejb, iżda eħlistna mid-deni. Eħlistna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarex lejn dnubietna, imma ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Dinja, henna lina.
dinja, tina l-paċi, tina l-paċi. Danu l-ħaruf tal-Alla. Danu li neħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjien dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Istedinkom sabiex minn ġewwa djarkom tingħaqdu permezz tax-xewqa tagħkom f'din it-tqarbina spiritwali. Ġesu jiena nemmen li jien tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Inħobbok fuq kollox u rrid nitqarben. Minħabba li bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija taħt ixbijat tal-ħobs għall-inqas ejja fija bix-xewqa. Tħallini qatt nitbiet minnek. Irrid inħobbok. Amen.
Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistħoq ilna nissaħħu u nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna.